Infrastruttura Malta bdiet qiegħed il-ħitan tal-ġnub bħala parti mill-proġett tal-mina ta' żewġ korsiji fl-Imrieħel. Dan tħabbar waqt żjara li għamel fuq il-għan tax-xogħol il-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borg. Il-Ministru Borg spjega kif se jitpoġġew 290 panella ta' ħitan li se jkunu qed jiffurmaw din il-mina li permezz tagħha se jitneħħu it-traffic lights miż-żona tal-uffiċini tal-MFSA. Intqal kif wara li jitpoġġew dawn il-panelli din se tkun qed tissaqqaf biex imbagħad issir roundabout ġdida. Il-Ministru Ian Borg qal ukoll kif dan il-proġett se jkun qiegħed jikkumplimenta il-proġett ta' Centrelink u hawn semma l-eżempju tal-mina ta' Santa Luċija li naqdet mal-flyovers tal-Marsa. Kulħadd jiftakar kif hawnhekk kellek numru ta' traffic lights li waqfu jiġġamjaw iċ-ċentru tal-pajjiż. Però meta aħna qed ninvestu fl-underpass ħankunu qed naraw illi issa nieħdu anke l-benefiċċji kollha mis-Centrelink għaliex inti meta tila jew nieżel mis-Centrelink mhux aktar se tieqa' fiq traffic lights imma tgħaddi mill-underpass u da mhux qed ngħidu sentejn tlieta oħra, da qed ngħidu fi żmien 3 xhur oħra dan il-proġett ħajkun lest. Il-Ministru Ian Borg spjega f'dan il-proġett se jkun qed jagħti kwalità ta' ħajja aħjar u mistenni jkun lest aktar tard din is-sena.